Id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami kien fost persuni li lmentaw li d-dati għall-eżami tas-sewqan kienu qed idumu wisq. F'rapport fil-ġurnali dwar il-menti ma' ex uffiċjal ta' Transport Malta dwar dewmien fl-eżami tas-sewqan, irriżulta li Beppe Fenekadami kien fost dawk li talab lill-Ministru Ian Borg dak iż-żmien responsabbli mit-trasport biex iwassal l-ilment dwar ibnu. Jirriżulta li Borg wassal ukoll l-ilmenti tiegħu fl-istessin li dejjem qal lill-uffiċjali involuti biex dejjem jimxu mal-liġi. Kemm Beppe Fenekadami prova jbenġilha mat-Times li ma jiftakarx dan l-episodju, jirriżulta iswed fuq l-abjad li l-ilment sar. Iktar minn sena ilu kien hemm numru ta' uffiċjali ta' Transport Malta li tresqu l-qorti wara investigazzjoni tal-Pulizija dwar allegati irregolaritajiet fl-eżamijiet tas-sewqan u l-każ jinsab għaddej il-qorti. Però issa Times of Malta dawret għajnejha fuq persuni li tul is-snin waslu l-ilmenti li kienu qed jaddulhom ċittadini diversi, b'mod partikolari dwar dewmien u dati tal-eżamijiet tas-sewqan. Mir-rapport jirriżulta li l-ilmenti li twasslu ġejjin minn kull qasam tal-ħajja, minn negozja l-qassisin u oħrajn, sansitra minn membri tal-oppożizzjoni, fosthom Beppe Fenekadami.